Natukom il-lejla tajba u nsellmulkom f'xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, fejn f'kollaborazzjoni ma' Radio Katedral Online TV, id-Djoċesi Awċija il-lejla sejra twassilkom ukoll permezz tal-mezzi soċjali tagħha, YouTube u Facebook, il-Quddisa Solenni mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, illi permezz tagħha sejra titnieda il-vista pastorali illi l-Isqof Anton Tewma sejjer jagħmel fil-15 il-parroċċa fid-Djoċesi Awċija bejn Ottubru u Mejju tas-sena 2025 li hija wkoll is-sena tal-Ġublew Ordinarju illi l-Papa Franġisku għamdu bil-motto Pellegrini tat-Tama. L-Isqof Anton Tewma ftit biss tal-jiem ilu propju fis-16 ta' Settembru iffirma ittra pastorali illi iġib l-istess isem bħat-tema illi intażlet mill-Knisja f'Għawdex għal din is-sena pastorali tal-Vista meħuda dejjem mill-Vanġelu skont San Luqa il-ġrajja ta' dixxipli ta' Emmaus u ta' Kristur Xoxt illi jimxi magħhom fit-triq. Sena wara l-oħra l-pjanijiet pastorali fl-aħħar 4 snin iffukaw fuq partijiet minn din il-ġrajja u l-vista pastorali din is-sena hija mnebħa mill-kliem u daħal joqgħod magħhom. Riferiment għal Kristur Xoxt illi fuq l-istedina taż-żewġ dixxiepli jidħol u jagħmel l-ikla tiegħu magħhom li hija l-Ewkaristija u hekk se jagħmel l-Isqof Anton Tewma billi iżur dawn il-parroċċji Awċin propju kif titlob il-Knisja anki permezz tal-liġi tagħha tal-Knisja, liġi kanonika, illi l-Isqof Ordinarju, l-Isqof Djoċesan, kull ftit snin, kull 5 snin prattikament jagħmel vista kanonika illi fija jżur il-parroċċi u l-komunitajiet fit-territorju djoċesan tiegħu. Din se tkun 32 vista pastorali minn meta Għawdex inqatalih bħala djoċesi fis-sena 1864, allura f'dawn l-aħħar 160 sena. ċelebraw l-Ewkaristija fil-jum tal-Ħadd. Fil-liturġija ta' dan is-26 Ħadd ta' matul is-sena, Ġesu jfakkarna li aħna rigali għal xulxejn u meħtieġ li nieħdu ħsieb ta' xulxejn, għaliex aħna sinjali tal-imħabba ta' Alla għal xulxejn. Nitħejjew għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor. Il-kor li lejla sejjer janima din iċ-ċelebrazzjoni huwa l-kor ta' din il-parroċċa tal-Katedral illi huwa immexxi minn Mettju Sultana, il-Kappelle Sancte Mariae Assunte. U huwa sinifikattiv illi dan l-innu tal-bidu huwa propju l-innu tal-Ġublew tas-sena 2025 illi ġie maqlub ukoll bil-Malti biex jitkanta matul din is-sena tal-Ġublew illi il-Papa Franġisku nieda fil-Knisja Universali kollha. Għalhekk jew ninaqdu f'dan il-mument ta' ċelebrazzjoni u talb.
F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Noqogħdu bil-qiegħda. Issa sejjer jinqara d-digriet li bih Monsinjur Isqof sejjer iniedi l-vista pastorali fid-djoċesi tagħna. L-Isqof huwa mibgħut f'isem Kristu bħala raj li għandu f'idejh il-ħarsien ta' parti mill-poplu ta' Alla. Fost il-modi li bihom iwettaq il-Ministeru Apostoliku tiegħu hemm il-vista pastorali. Permezz tagħha u jeżerċita aktar mill-qrib fost il-poplu tiegħu il-Ministeru tal-Kelma, tal-Qaddis u tal-Gwida pastorali. Fil-waqt jiġi f'kuntatt aktar dirett ma' dawk li huma f'diffikultajiet u l-preokkupazzjonijiet, il-ferħ, l-aspettattivi tan-nies huwa jwassal lil kulħadd istedina għat-tama. Hekk kif issa dħalt fil-5 sena tal-Ministeru Episkopali tiegħi f'din id-Djoċesi ta' Għawdex, inħoss li huwa żmien opportun li nwettaq il-vista pastorali fost il-komunitajiet kollha skont il-preskrizzjonijiet tal-kodiċi tal-liġi kanonika. Dan għandu jservi sabiex jiena u nara f'aħjar il-Knisja li hija f'Għawdex nservija bl-aħjar mod. Inħeġġiġha timxi b'aktar fedeltà wara l-Mulej Ġesu u l-Evanġelju tiegħu u ngħin sabiex l-evanġelizzazzjoni u t-trasmissjoni tal-fidi jsiru aktar effettivi għaż-żminijiet tal-lum. Hekk li tkompli tissaħħaħ l-għaqda bejn il-fidili u l-komunità u f'dik ir-rabta ta' karità li taqgħadna l-koll. Il-vista pastorali se tkun indirizzata prinċipalment fil-parroċċi dan iż-żmien meta l-Knisja Universali qed tgħix l-esperjenza tal-mixja sinodali fid-dawl ukoll tal-messaġġ ta' tama tal-Ġublew Ordinarju tas-sena 2025. Għalhekk wara li għarraft lill-Kunsill Presbiterali u lill-Kunsill Pastorali Djoċesan fid-dawl ta' dak li huwa indikat mid-Direttorju għall-Ministeru Pastorali tal-Sfijiet Apostolorum Successores, frabta mal-kanoni dan id-digriet, inniedi il-vista pastorali fid-Djoċesi ta' Għawdex li se tibda nhar il-Ħadd 29 ta' Settembru 2024 u d-Disa Pontifikali fil-Katedral tal-Assunta u tissokta biżjajjar fil-parroċċi matul is-sena pastorali 2024-2025 imdawla mill-kliem tal-ġrajja ta' Emmaus fil-Vanġelu ta' Luqa u daħal joqgħod magħhom. Sabiex din iż-żjara tkun ta' għajnuna għall-Isqof u l-fidili kollha huwa meħtieġ li tkun imħejjija b'mod tajjeb, speċjalment permezz tat-talb u momenti ta' diskussjoni u disċerniment skont indikazzjonijiet mogħtija. Ħajkun l-Ispirtu Santu dak li jwieżen u jsieħeb il-bidu u t-twettieq ta' il-vista pastorali u jwassalha sa tmiem fis-sinjal tal-fedeltà lejn Kristu, il-Mulej u l-Imgħallem tagħna fil-ferħ tal-evanġelizzazzjoni mġedda u f'komunjoni ekklesjali attiva. Nafda dan kollu fl-interċessjoni ta' Marija, Omm il-Knisja u kewba tal-evanġelizzazzjoni u tal-qaddisin pattuni tagħna. Mogħtija llum 16 ta' Settembru 2024 il-160 anniversarju mit-twaqqif tad-Djoċesi ta' Għawdex mill-Kurja Veskuvili il-Belt Viktorja. Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, Monsedwa Zammit Kanċellier. Monsinjur Tarċisu Kamilleri, Vigarju Ġenerali, għadu kemm ara id-digriet ta' twaqqif tal-bidu tal-vista. Kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi
bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. U Alla, inti tatina l-aqwa xieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek
u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sietna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-liturġija tal-kelma kif ukoll it-talbiet universali aktar quddiem sejrin jixxandru lilna u jinqraw minn diversi rappreżentanti tal-parroċċi Awċin dawk li qegħdin jikkollaboraw anke fis-segreteriji parrokjali għal din il-vista. F'dak iż-żmien il-mulej niżel fis-sħaba jkellem lil Mosè u ħamel l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ. U ġara li jekk kif l-ispirtu qatt fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġosuè bin Nun li minn ċkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu qiegħed sejr minħabba fija? Jalla il-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla il-mulej iqiegħed fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx ngħidu flimkien. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox ngħidu flimkien. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek, ħlas tajjeb għandu min ħarisom. In-nuqqas min jista' jarfu. Minn dak li ma nafx bih saffini ngħidu flimkien. Mill-gburrija wkoll ħares il-qaddej tiegħek. Tħallija qatt taħkimni. Imbagħad inkun blaħtija u ħieles minn dnub kbir ngħidu flimkien. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom Ilonja, ibku u ixru fuq l-awċ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar, ħwejjiġkom kilitomkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadit. U s-sadit tagħkom għad jixet kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Ħżintu il-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għalieqi tagħkom. Ħlas li intom żammejtuhom l-hom bil-qerq. Qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'widnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu. Għadtu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jiqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj l-Alla. Inqumu bil-wieqfa.
Il-liturġija tal-kelma illi qed tiġi mxandra kif din il-qudiesa hija dik tas-26 ħadd fi żmien ta' matul is-sena. U għalhekk issa se nisimgħu jixxandar ukoll il-Vanġelu illi huwa meħud mill-Evanġelista San Mark kapitlu 9. Missier, il-kelma tiegħek hi l-verità. Għaddishom permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mgħallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċi x-xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn l-iċkejknejn li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħejn minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bejt waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern, fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dur tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintifiex. Il-kelma tal-mulej. Dun Joseph Attard, vigarju parrokjali ta' din il-parroċċa tal-Katedral, it-tielet waħda illi fiha ħassir il-vista pastorali propju fl-aħħar ġimgħa ta' Ottubru, għadu kemm xandar dik is-silta mill-Vanġelu illi l-Knisja tħabbar f'dan is-26 ħadd ta' matul is-sena. L-isqof issa qiegħed ibirek il-miġema bil-ktieb tal-Vanġelu, il-kelma ta' Alla li hija ċentrali wkoll għal din is-sena pastorali tal-vista illi fiha wkoll se ssir enfasi fuq is-sagrifiċċju Ewkaristiku tal-Quddiesa. Nisimgħu issa l-omelija. Inġbarna hawnhekk il-lejla saċerdoti, kappillani, kapitlu tal-Katedral, saċerdoti oħra tal-parroċċi flimkien magħkom, membri tal-Aqdiet, membri li huma attivi fid-djoċesi biex il-koll flimkien nagħmlu talba waħda ħirġa mill-qalb lill-Alla tagħna u ngħidulu biex matul din is-sena pastorali li fiha ser issir il-vista fil-parroċċi ikun iktar qrib tal-familji tagħna, ikun iktar qrib inħossuh iktar qrib tal-problemi tagħna, tad-diffikultajiet tagħna, ikun iktar qrib tal-persuni li għaddin minn inkwiet tal-qalb, inkwiet tal-ġisem, inkwiet ta' relazzjonijiet. Għalhekk qegħdin hawn il-lejla biex nagħmlu din it-talba qawwija ħirġa mill-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna lill-Alla tagħna, l-Missier tagħna. U din it-talba se tirtaqa' mat-tensjoni li għandu Alla, max-xewqa kbira li għandu Alla li jkun magħna. Alla ma jafx joqgħod waħdu.
Alla għamilna ħalaqna biex ikun jista' ikollu lil xi ħadd lil min iħobb biex iħobbna. U kull wieħed u kull waħda minna importanti għalih, kull wieħed u kull waħda minna bħalma huma kull wieħed mill-ulied importanti għall-om. L-om ma tgħidx uliedi, imma kull wieħed u kull waħda minn ulieda. Kull wieħed u kull waħda minn ulieda għandu min-naħa tal-om attenzjoni partikolari, attenzjoni unika, attenzjoni speċjali. Din hi l-imħabba li Alla għandu għal kull wieħed u kull waħda minna. Il-qari tal-lum jgħinna f'dan kollu. Il-qari tal-lum jgħinna nindunaw illi l-Ispirtu tal-Alla mhux qiegħed biss fuqna, mhux qiegħed biss fuqna s-saċerdoti, mhux qiegħed biss fuqna membri tal-aqdiet, mhux qiegħed biss fuqna membri li nattendu għall-Ewkaristija tal-Artaħat, insara prattikanti. Le, mhux qiegħed biss fuqna, imma qiegħed ukoll fuq Eldat u fuq Medat. Għalilna l-ewwel qari mill-Ktib tan-Numri. Eldat u Medat. Min huma Eldat u Medat? U Ġoswe għalih, Ġoswe kif jista' jkun li l-Ispirtu Talla it-tajjeb jistgħu jagħmluh ukoll dawk li mhumiex parti mill-komunità, dawk li mhumiex fil-kamp. U interessanti għax fl-ewwel qari smajna li dawk li kienu fil-kamp is-70 xieħ illi qasmu mal-Ispirtu ta' Mosè, dawk bdew jipprofetizzaw, jitkellmu fis-sem Alla, u imbagħad ma ssuktawx għalilna l-ewwel qari, ma komplewx. Imma l-oħrajn baqgħu jipprofetizzaw Eldat u Medat, dawk li kienu barra mill-kamp. U għalhekk Ġoswe għalih. Imma hawnhekk toħroġ l-espressjoni qawwija ta' Mosè. Jalla il-poplu kollu tal-mulej ikun profetiku. Jalla l-poplu kollu tal-mulej jitkellem f'isem il-mulej. U xi fisser dan għalina? Il-Knisja f'Għawdex biex aħna biss. Il-Knisja Uċija mhix il-parroċċi tagħna biss u dawk li jiffrekwentawha, dawk li jattendu. Imma hemm Eldat u Medat mhux wieħed u tnejn. Illum il-ġurnata mijiet fil-parroċċi tagħna illi l-Ispirtu Talla qiegħed fuqhom ukoll. Huma wkoll parti minn din il-komunità. Huma wkoll parti mill-poplu ta' Alla. U allura min-naħa tagħna fid-dawl tal-qari tal-lum kif għandha tkun l-attitudni li mġiba tagħna lejn dawn Eldat u Medat. Noqogħdu attenti għax jista' jiġrilna bħal San Ġwan, bħal Ġwanni llum għaddejs. Però Ġwanni Boanerges u Litirrat meta ra lil xi ħadd ieħor li ma kienx wieħed minnhom, ma kienx magħhom, qiegħed jagħmel il-mirakli, qiegħed jagħmel l-eżorċiżmi, qiegħed joħroġ ix-xjaten mar fuq Ġesu qalu dan iwaqfuh. Dan mhux wieħed minna, dan mhux magħna. Noqogħdu ftit attenti għaliex għax kultant aħna nħossu forsi bejnietna, anki aħna membri tal-aqdiet, anki aħna saċerdoti, anki aħna membri tal-parroċċi, inħossu li l-aqda tiegħi l-aħjar u l-aqwa, il-parroċċja tiegħi l-aħjar u l-aqwa, il-grupp tiegħi l-aħjar u l-aqwa, il-mod ta' kif naġixxi jien, ta' kif nagħmel jien l-aħjar u l-aqwa. Dan kollu jmur kontra dak li jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Dan kollu jmur kontra wkoll ix-xhieda tagħna bħala komunità nisranija fejn hemm 2 jew 3 miġburin f'ismi, hemm jinqiegħed f'nofshom. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, minn kemm tiftehmu bejnietkom, minn kemm tħobbu lil xulxejn, minn kemm lesti li taħdmu flimkien. U allura jekk hemm Eldat u Medat hemm barra, jekk hemm barra hemm dak ir-raġel, dik il-mara li qegħdin jagħmlu l-mirakli f'isem il-mulej Ġesu, li qegħdin jagħmlu t-tajjeb, li qegħdin huma wkoll li xandru valuri tajbin, imma mhumiex parti minn din il-komunità. Aħna r-reazzjoni tagħna li forsi nħossun iktar il-ġew iktar fil-qrib trid tkun ta' ftuħ, ta' apertura, ta' sinodalità. Kemm qegħdin nisemgħu din il-kelma fi żmienna, nimxu flimkien, nimxu flimkien. Imma flimkien mhux biss bejnietna, imma flimkien ukoll ma' dawk kollha li għandhom rida tajba. Allura l-Vanġelu tal-lum, il-qari tal-lum, qiegħed jitlob minna qalb miftuħa beraħ biex ma ninalqux fil-gruppi tagħna, ma ninalqux fl-aqdiet tagħna, biex ma ninaqdux fid-drawwiet anki tal-uċuħ li naraw kultant grupp jinqafel, grupp jiffossilizza ruħu
grupp sejr riġidu minħabba l-fatt li nkun drajt nara dawk l-uċuħ tas-soltu u kważi meta nara xi wiġdejt jew meta jiġi wiġdejt inħares lejh b'mod differenti. Kważi mingħajr ma nindunaw inwasslu l-messaġġi mill-istess gruppi tagħna illi m'hemmx wisa għal xi ħadd ieħor. Imbagħad fl-istess waqt aħna u xek nitnedu, aħna nokorbu, aħna nitolbu illi oħrajn jagħmlu parti mill-mixja tal-fidi li aħna nkunu fija. Ejjew nitolbu tassew lil mulej Ġesu il-lejla. Ejjew nitolbuh din il-grazzja tal-apertura tal-qalb u daħal joqgħod magħhom. Però biex il-mulej jidħol joqgħod magħna rridu niftħulu qalbna. Tgħidu li aħna għandna qalbna miftuħa, mela le, rridu nċartuha ftit iktar. Serħu raskom li jekk inċartu ftit iktar qalbna, jekk niftħu ftit iktar qalbna, il-mulej jidħol bil-qawwa bis-saħħa kollha tiegħu u miegħu jidħlu oħrajn. Miegħu jidħlu żgħażagħ, il-ġenerazzjonijiet taż-żgħażagħ illi b'xi mod mingħajr ma aħna nindunaw qegħdin jitbedu mill-komunità li temmen mill-komunità nisranija. Però ħafna drabi mingħajr ma nindunaw aħna kważi nkunu tajna qalbna minnhom u iż-żgħażagħ mhux se jfittxu lil Ġesu u iż-żgħażagħ mhux se jiġu iktar lill-Knisja. Le, mhix il-verità. Huma konvinzjonijiet żbaljati li aħna ndebsu f'rasna u sfortunatament frott dawn il-konvinzjonijiet li aħna jkollna f'rasna imbagħad inġibu ruħna. U allura anke kif nippreżentaw lil Ġesu, kif nippreżentaw il-Knisja liż-żgħażagħ, kważi qed ngħidulhom isma' dik il-Knisja mhix għalikom imma lina. Isma' dik il-Knisja mhix għalikom għax intom għadkom żgħar, il-Knisja għal minn ikbar. Ejjew niftħu qalbna tas-sew għall-Vanġelu, ejjew niftħu qalbna tas-sew għal Ġesu, ejjew inħalluh jiġi joqgħod magħna biex imbagħad aħna wkoll bil-qalb miftuħa tagħna inħallu lill-oħrajn jidħlu f'qalbna, inħobbu tant lill-oħrajn biex hemm fil-qalb tagħna mhux tant isibu lilna, imma jsibu lil Ġesu u huma wkoll jiftħulu qalbhom u hu wkoll Ġesu permezz tagħna, permezz ta' relazzjonijiet sempliċi ta' mħabba u interess ġenwin. Ġesu ikun jista' joqgħod magħhom. Hekk ġara kemm fl-ewwel qari kif ukoll fil-Vanġelu. Eldat u Medat saru parti mill-komunità tas-70 xieħ. Dak ir-raġel li Ġwanni ħares lejh bl-ikra għax kien qiegħed jagħmel it-tajjeb sar parti mill-komunità ta' Ġesu. Dak ir-raġel fetaħ ukoll qalbu u ħalla lil Ġesu jidħol għandu. Ejjew dan il-proċess tal-Vanġelu li hu proċess attwali, proċess reali u ħaj li jista' jseħħ illum. Ejjew ngħinuh iseħħ fir-realtà tagħna. Imma l-ewwel qabel kollox hemm bżonn ta' ħafna talb. Ejjew nieħdu l-impenn tagħna mill-lejla, kull wieħed u kull waħda minna, mod speċjali aħna s-saċerdoti, mod speċjali kull membru raġel u mara tal-aqdiet tal-gruppi tagħna, tal-gruppi ta' dioċesi li qegħdin hawn. Nirringrazzjakom minn qalbi ta' din il-parteċipazzjoni. Kappillani, saċerdoti lajċi, nirringrazzjakom minn qalbi. Ejjew nibdew talba kontinwa li ddum sena sħiħa biex il-mulej tassew jiġi jiltaqa' magħna, jiġi għandna, ħalli permezz tagħna ikun jista' jasal għand l-oħrajn. L-omelija ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din il-qudiesa inawgurali biex ngħidula hekk tal-vista pastorali tiegħu li tibda fl-ewwel minn fost il-15 il-parroċċa, tkun il-parroċċa tal-Munxar propju bħallum ġimgħa il-ħadd 6 ta' Ottobru. Nistqarru flimkien il-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbuha lina bata taħt Ponz Pilatu
mietu difnuh, fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Eżiż, ejjew nagħmlu l-qalb u rresqu t-talbiet tagħna lil mulej fiduċjużi li hu jsaffi u jwassal għall-milja tagħhom ix-xewqat tajba tagħna. Talbiet universali li se jinqraw minn rappreżentanti oħra tal-parroċċja Awċin il-lejla hawnhekk fil-katedral. Nitolbu għall-isqof tagħna Anton biex il-mulej jagħtih id-doni meħtieġa fit-twettiq tal-vista pastorali fil-parroċċi u l-komunitajiet tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-insara kollha f'Għawdex biex matul il-vista pastorali jilqgħu bil-qalb it-tħeġġiġ tar-raj spiritwali tagħna u jsibu kliem biex jesprimu l-ferħ u t-tamiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li għandhom xi responsabilità ta' tmixxija fis-soċjetà biex jarfu l-valur ta' kull bniedem u jsibu mezzi biex ħadd ma jisfa mwarrab. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-barranin li sabu fostna id-dar tagħhom biex il-qagħda tagħhom f'pajjiżna tkun ta' barka lihom u għajnuna ħalli jiskopru l-għana veru tal-fidi nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li għaddejjin minn xi forma ta' tbatija biex isibu qlub ġenerużi li b'ġesti żgħar ifarġuhom, iħobbuhom u jgħinuhom iħossu li Alla hu tassew magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina miġbura niċċelebraw din il-qoddisa biex nissaffew minn kull xkiel u dejjem iktar nilqgħu tassew lil xulxin u lil kulħadd f'isem il-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' missier qaddis dawn it-talbiet tagħna. Iftħilna għajnejna biex narfu t-tajjeb kollu li l-Ispirtu ta' ibnek inibbet fostna u għamel li l-vista pastorali fil-parroċċi tagħna issaħħaħ fostna l-opra tiegħek bi Kristu Sidna. Mal-offerti tal-ħobs u l-imbejt nofru wkoll qalbna biex bħal Ġesu infittxu li jkollna rispett u mħabba lejn il-proxmu kollu tagħna waqt li jitresqu l-offerti inkantaw flimkien. Iktar rappreżentanti ta' parroċċja Awċin biex b'kollox il-15 il-parroċċa ġew rappreżentati llejla fis-servizzi u l-ministeri waqt din il-liturġija sejrin itellgħu l-offerti lil Monsinjur Isqof sabiex minn dawn il-ħobs u l-inbit isiru llejla għal darb'oħra l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Kif smajna aktar kmieni il-vista pastorali u din is-sena pastorali fid-Djoċesi ta' Għawdex din is-sena 2024-2025 kif qiegħda titnieda sejra wkoll tiffoka anki b'elementi ta' formazzjoni u katekesi u momenti ta' talb u adorazzjoni fuq l-importanza u ċ-ċentralità tal-Ewkaristija fil-komunità Nisranija. Ma ninsewx illi dak il-motto li huwa ċentrali għal din is-sena pastorali u daħal joqgħod magħhom kif jidher ukoll mill-istess logo illi rajna minn sena l-oħra ikompli jintuża sempliċement bil-bidla tal-kliem fuq in-naħa ta' isfel tiegħu silta wara l-oħra mill-ġraja ta' Emmaus
juri lil Ġesu li jimxi fi triq ma' dawn iż-żewġ dixxipli li huma jiena u inti. Imma dan Ġesu f'din it-triq jasal f'punt li huma tant imħeġġin fil-qalb tagħhom il-kelma tiegħu, mit-tifsira li jagħtihom tal-Iskrittura, jistidnuh ibqa' magħna mulej, ibqa' magħna. Huma l-kelmiet ukoll tal-motto episkopali ta' l-Isqof Anton Tewma. U Ġesu kif jesprimi issa il-motto ta' din il-vista pastorali daħal waqgħat magħhom. Imma il-ħaġa partikolari li jagħmel magħhom Ġesu kienet li fuq il-mejda tal-aħwa, fuq il-mejda tal-Knisja huwa jaqsam il-ħobs, l-Ewkaristija. Din hija li tiġborna l-koll bħala Knisja madwar il-ġisem u d-demm ħajja tal-Mulej Ġesu. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, nisuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwiret minn verġni mit fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fotna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment Michael u Marija Spiteri u Koronato u Carmela Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wer tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Ikkull it-tritir is-sema. Obsta. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jixtieq joqgħod magħna, dan hu dak li jerfa' fuq u l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Issa jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn. Nippreparaw lilna nfusna għad qarbin imqaddes sabiex inħossuna moqdija u maħbuba minn Ġesu u noħorġu minn hawn lesti li nħobbu u nilqgħu lil xulxin. Għalwaqt it-qarbin nersqu lejn l-eqreb saċerdot, inkantaw flimkien. Barra illi jiltaqa' mal-presbiteri f'kull parroċċa kif ukoll mal-organi ewlenin ta' dik il-komunità bħal huma il-Kunsill Pastorali Parrokjali u diversi għaqdiet u gruppi fiħdan il-parroċċa, l-isqof matul il-vista pastorali se jagħmel premura illi jżur ukoll lill-morda u lill-anzjani, fejn il-Knisja hija ħajja wkoll mhux biss bejn l-erba' ħitan tal-Knisja Parrokjali imma wkoll fid-djar tan-nies, fil-postijiet fejn l-insara jgħixu il-fidi. U għalhekk illejla wkoll ninaqdu magħkom l-anzjani u l-morda illi qegħdin issegwu din ix-xandira minn djarkom permezz tal-internet jew permezz tat-televiżjoni u hekk kif ninsabu f'dan il-mument għażiż ta' tqarbin imqaddes fejn Ġesu jrid joqrob lejna u jrid jiġi jammar fid-dar tal-qalb tagħna, aħna li ma nistgħux nirċevuh bħalissa sagramentalment nitolbuh bil-qalb. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, mara darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, għall-inqas ejja fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Kif se jsir minn hawn ftit tal-ħin ieħor u l-insara miġbura hawnhekk bejn l-erba' ħitan tal-Knisja Katedrali ta' Għawdex joħorġu biex f'dan il-jum tal-ħadd ikomplu bil-ħajja normali, regolari tagħhom fil-familja, fid-djar, fis-soċjetà u ċija u wkoll fuq il-postijiet tax-xogħol matul din il-ġimgħa. U magħhom joħorġu wkoll il-fidi illi huma jissaħħu fija permezz tal-kelma u l-Ewkaristija fil-liturġija speċjalment tal-Qudiesa. Hekk ukoll l-isqof kif smajnieh jgħid waqt l-omelija jagħmel din l-istedina anki fl-ispirtu tas-sinodalità illi l-Knisja qiegħda tgħix bħalissa u fl-ispirtu propju tal-Papa Franġisku li tant teħeġġiġna għal dan sabiex inkunu tassew Knisja li toħroġ, Knisja li tilħaq il-periferiji tas-soċjetà tad-dinja tal-lum. Din il-vista pastorali għalkemm hija qabel xejn biex ngħidu hekk tiftaħ tieqa fuq il-realtà tal-Knisja f'Għawdex, il-Knisja lokali bil-diversi preġi u anke difetti tagħha fil-ħajjiet komunitarji tal-parroċċi tal-rettoriji, però sadattant hija wkoll stedina biex din l-istess Knisja ma tingħalaqx fiha nfisha, imma toħroġ il-barra
ħalli kif għamlet matul dawn il-160 sena ta' storja tagħha tkompli tkun knisja missjonarja kif wara kollox hija sejħa Pawlina li għandha sa mill-fondazzjoni tagħha fis-sena 60 wara Kristu. U għalhekk aħna ninaqdu f'dan il-mument mal-miġema hawnhekk preżenti flimkien mar-raj tad-Djoċesi l-Isqof Anton Tewma sabiex nitolbu ħalli dan il-mument tal-vista pastorali bejn Ottubru u Mejju ikun ta' bilħaq okkażjoni oħra ta' evangelizzazzjoni. Ħalli il-ferħ tal-Vanġelu kif smajna fid-digriet imxandar fil-bidu jasal mal-erba' kejjen tad-dinja. Ma ninsewx li fl-aħħar mill-aħħar l-istorja ta' Emmaus hekk tispiċċa. Dawk id-dixxipli illi kienu tant maġla biex jerġgħu lura fid-dar tagħhom u jinġabru għall-irdos tad-dar, issa anki jekk bil-lejl joħorġu jiġru sabiex iwasslu l-aħbar it-tajba ta' Kristu l-xoxt lil ħuthom f'Ġerusalemm u minn hemmhekk fid-dinja kollha. Din hija wkoll l-istedina lil Knisja f'Għawdex illum permezz ta' din il-vista pastorali. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-roħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit-tbatijietu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu tal-qawmien u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Grazzi tal-preżenza tagħkom, arċiprieti, kappillani, saċerdoti, reliġjużi u lajċi. Il-mulej illum imliena bil-kelma tiegħu u bl-Ewkaristija biex inkunu profeti tiegħu biex nitkellmu f'ismu. Il-kol kemm aħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Ta' Ġesu fil-Vanġelu biex tassew jinkoraġġixxi lid-dixxipli ħalli joħorġu fit-toroq tas-soċjetà tal-lum u jxandru l-aħbar it-tajba tiegħu. Ejja aħna wkoll nilqgħu din l-istedina biex inkunu profeti kif smajna fil-liturġija tal-kelma tal-lum biex aħna wkoll nagħmlu din iż-żjara waqt li nħallu l-Isqof ir-raj tad-Djoċesi iżurna fil-parroċċi tagħna imma mbagħad aħna nkomplu nxandru din l-aħbar tajba lil dawk li jinsabu wkoll il-bogħod. U jekk tixtiequ tkomplu tinformaw ruħkom dwar din il-vista nfakkarkom li mal-bulettin ta' din il-ġimgħa jew tal-ġimgħa li ġejja f'Għawdex tqassmilkom fuljett li fih kemm littra pastorali u anki tarif ieħor dwar il-vista pastorali. Qed jitqassam ukoll f'kull dar Awċija bħala stedina għal visti fil-parroċċi kopja tal-Vanġelu ta' San Luqa, l-edizzjoni tal-Bibja Sajdon bil-Malti naturalment sabiex matul is-sena liturġika illi tibda mill-Avvent il-qudiem aħna wkoll nistgħu nitolbu permezz ta' dan il-Vanġelu illi huwa l-Vanġelu wkoll tal-Ġublew. Eżis telespettaturi u semmija, grazzi illi kontu magħna għal din il-quddiesa solenni li fija l-Isqof Anton Tewma Isqof Għawdex nieda uffiċjalment il-vista pastorali tiegħu fid-Djoċesi Awċija 32 vista minn Isqof Djoċesan tad-Djoċesi ta' Għawdex kemm ilha mwaqfa f'dawn il-160 sena. Jiena Francesco Piottart,
Minnaħa tiegħi ma tfadalli xejn li nirringrazzja ħafna lill-amministrazzjoni ta' Radio Katedral Online TV li għamlet possibbli din ix-xandira. Insellmulkom u nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba.